Wara li l-MEPA ddeċidiet twaqqaf strutturi illegali fil-kumpless Monte Cristo, il-grupp Polidano Brothers ħalla li l-ħaddiema tiegħu jistennew barra l-kumpless fi stat ta' konfużjoni. Wara nofsinhar Polidano Brothers ikkonfermaw li l-ħaddiema se jitħallsu daqs li kieku għamlu jum xogħol. Il-ġimgħa filgħodu l-MEPA resqet rikors b'urġenza fil-qorti għatata li Polidano Brothers u Monte Cristo Estates Limited għandhom jifqu mill-iżvilupp fis-sit sakemm tittieħed deċiżjoni tal-qorti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-MEPA ġie żvelat li Charles Polidano lest iwaqqa l-mandat ta' inibizzjoni quddiem il-qorti ċivili u jerġa' jibda n-negozjati mal-MEPA. Iżda Johan Buttigieg, kap eżekuttiv tal-MEPA, wissa li jekk isir dan, Charles Polidano jrid jippreżenta programm ċar li jinkludi x'inhuma l-istrutturi illegali li għandu u programm ta' meta dawn se jitwaqqgħu. Wissa li jekk ma jsirx hekk dak li sar nhar il-ħamis jerġa' jirrepeti ruħu. Dak li qed naraw huwa l-ammont ta' viżi ta' nfurzar li hemm fuq is-sit fil-preżent. Dak li qed naraw hawn huma l-artijiet żviluppati għall-azzjoni diretta mill-MEPA nhar il-ħamis. Żoni A u B li ġew miżjuda mill-2010 l-għawnu li jkopru l-64,000 metru kwadru. Din hija żona A kif kienet fl-2010 14 xahar wara li kien ħareġ avviż ta' nfurzar. Dan huwa t-torri li ġie żviluppat f'dan is-sit u li jinsab hemm fil-preżent. Fl-istess żona kien hemm din il-ħofra hawnhekk tidher f'Jannar tal-2010, 14 xahar wara li kien ħareġ avviż ta' infurzar. F'din iż-żona fil-preżent hawn din il-kafetterija. Din hija sit B fl-2011, 12 xahar wara li nħareġ avviż ta' nfurzar. Iż-żona ġiet żviluppata bħala impjant ta' libbottiljar. Din hija l-estensjoni li ċaqnu baqa' jiżviluppa. Din hija l-binja fl-istess żona li l-ħamis twaqqat mill-MEPA. Il-MEPA qed tinsisti li din l-istruttura enormi fl-istess sit trid titwaqqa'. Dak li qed naraw hawn huma aktar żviluppi li Polidano Brothers qed jibnu f'żewġ siti. Dawn huma l-14 il-avviż ta' nfurzar mill-MEPA kollha għadhom pendenti. Il-MEPA kellha taħdidiet paċifiċi ma' Charles Polidano. Il-Gvern wassal messaġġ ċar, mhux se jittollera l-ebda abbuż. Ħankunu qegħdin nimxu ċertu ebbusija f'dan is-settur, irridu nagħtu eżempju lil kulħadd. U dak illi sar huwa biss l-ewwel parti. Ħajkun hemm azzjonijiet oħrajn li ħajkun qegħdin jittieħdu fil-ġimgħat u xhur li ġejjin ħalli ma nħallux abbuż aktar f'postijiet fejn mhux suppost isir żvilupp. Il-Gvern jirrispetta deċiżjoni tal-qorti iżda se juża l-proċess legali biex ikompli jisħaq favur li l-illegalità tieqaf.